Ser tittella repetizzjoni ta' Notte a Casa l-Pawla. Din il-lejla mistennija tkun waħda ta' storja, arti u mużika, fejn iċ-ċentru ta' din l-attività ser tkun il-Knisja Antika ta' Santa Ubaldeska u t-toroq tal-madwar. Din l-akkwata hija magħrufa bħala l-aktar parti antika ta' Raħal Ġdid u ġiet imwaqfa mill-Grammastru Fra Antoine de Paul fl-1626. L-attività ser tibda bil-wasla tal-Grammastru de Paul li ser jagħti l-bidu għal din il-festa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġiet imnedija l-attività, is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera saħaq fuq l-importanza ta' dawn l-attivitajiet għaliex permezz tagħhom jiġi offrut mezz alternattiv ta' edukazzjoni fuq il-lokalità. Parti minn hekk dawn l-attivitajiet ikunu qed jgħinu il-kummerċ fl-inħawi. L-attività qed tiġi organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid bil-għajnuna tas-Segretarjat Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali flimkien mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u bil-kollaborazzjoni tal-Għaqda Soċjali Mużikali Kristu Sultan. Notte a Casa l-Pawla ser tittella s-sibt li ġej mis-6 ta' filgħaxija il qudiem.